inti illum tittażel l-aħjar għal Malta, l-aħjar għall-uliedek, l-aħjar għall-eżistijak, l-aħjar għall-lokalità tiegħek. Għalhekk anke l-proposti li għandna għal kull lokalità għandna proposti ġenerali għall-lokalitajiet kollha, proposti individwali għall-lokalitajiet kollha, għandna proposti wkoll individwali kif hemm fil-leaflets li qed tirċievu anki għal Għawdex minħabba li Għawdex għandha l-karatteristiċi tagħha u dan se jkompli jkun dak li jkompli jispira lin-nies biex fuq livell lokali u fuq livell Ewropew fit-8 ta' Ġunju jażlu l-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista biex flimkien nibdew nerġgħu infejqu lil dal-pajjiż. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg waqt intervista fuq Net FM fejn saħaq li preżentament pajjiżna għaddej minn sitwazzjoni delikata ħafna dan fil-waqt li fakkar ukoll kif il-Partit Nazzjonalista ilu jappella sabiex il-Kummissarju tal-Pulizija jieħu azzjoni għaliex f'mumenti bħal dawn kulħadd għandu dmiex jaqdi. F'dan il-mument delikat anke għaliex għandek daw in-numri kollha high profile people li huma akkużati fil-qrati tagħna, kulħadd irid jifhem li għandu rwol importanti lejn il-pajjiż u jrid ipoġġi lil Malta l-ewwel, irid ipoġġi lil pajjiżna l-ewwel, irid ipoġġi l-Kostituzzjoni u l-liġijiet l-ewwel. Għaliex il-mument illi nibqgħu jew nippruvaw jew inkomplu nagħmlu minn kollox biex ma ssirx ġustizzja nkunu qegħdin nonqsu lill-poplu Malti u Għawċi mhux biss illum imma anke għall-futur. Bernard Gregg qal li qatt ma nħass daqshekk il-bżonn li jkollna tmexxija li tagħti serħan il-moħħ lin-nies dan għaliex wasalna fi żminijiet li rridu nerġgħu naħdmu għall-ġustizzja. U inkwetanti għaliex in-nies għandhom bżonn pari dejn sodi fit-tmum tal-pajjiż. Mhux biżżejjed li l-ekonomija tikber. Importanti li tikber għal kulħadd, però importanti wkoll li kulħadd ikollu is-serħan tal-moħħ illi għandna tmexxija tas-sew nadifa fil-pajjiż. Ikollu s-serħan tal-moħħ illi meta hu jkun qiegħed jitlob xi tip ta' dritt jaf li dak id-dritt tiegħu huwa se jieħdu. Bernard Gregg qal li jekk dawn il-kriżijiet nazzjonali se jibqgħu għaddejjin fit-tul huwa ċar li l-poplu mhux qed ikun prijorità l-gvern dan fil-waqt li insista li l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jaħdem sabiex ikollna lokalitajiet aħjar. Il-mument li dil-kriżi tibqa' għaddejja jfisser li qed iżomm lill-gvern għax hu qiegħed bħalissa jmexxi milli ibiddel dak illi qed jeffettwa lin-nies, qed iżomm ukoll lilna milli nkunu 100% konċentrati biss fuq il-problemi individwali li għaddu minnhom in-nies kuljum. Xorta konċentrati fuqhom imma rajt irridu nitkellmu wkoll fuq il-problemi sfortunatament li qed joħloq u li ħoloq dal-gvern f'dawn 11-il sena. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar f'numru ta' proposti li qed jinbotta l qudiem fost l-oħrajn l-ambjent ikun dritt fundamentali f'pajjiżna li t-toroq ma jinqalawx darbtejn kif ukoll li Għawdex ikun tassew priorità.